Fl-aħħar ftit ġimgħat 3 persuni tilfu ħajjithom u 232 oħra ġew ikkonfermati pożittivi għal COVID-19. Bi-83 jinsabu l-isptar Mater Dei għall-kura, għalkemm ħadd minnhom ma jinsab fit-taqsima tal-kura intensiva. Dan ġie konfermat mill-Ministru tas-Saħħa Etienne Bela illi stqar li dawn in-numri huma relatati max-xahar ta' Ġunju. Il-Ministru Abela qal ukoll li s'issa għadu ma ġie stabbilit l-ebda varjant ġdid tal-COVID u li qed jittieħdu l-prekawzjonijiet kollha. Fil-fatt, fl-isptar Mater Dei dawk li jkunu qed jieħdu l-kura l-COVID qed ikunu iżolati biex kemm jista' jkun il-virus ma jinxteritx. Matul ix-xahar ta' Marzu ma kien irreġistrat l-ebda każ ta' COVID-19, waqt li f'April kienu rreġistrati inqas minn 10. Il-każijiet bdew jiżdiedu f'nofs Mejju, waqt li ġew irreġistrati 32 każ fl-ewwel ġimgħa ta' Ġunju u 84 każ bejn 17 u 23 ta' Ġunju. Il-Ministeru tas-Saħħa ma kkonfermax x'inhi r-raġuni għal din iż-żieda fil-każijiet, però jidher li l-maġġoranza tal-każijiet splodew fi żmien meta bdew jitħabbru r-riżultati tal-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju, meta ħafna nies inġemgħu fis-sala tal-att tal-voti.